Preżentament ukoll bil-MasterChef. Iva. Esperjenza ġdida li ju. X'kien aċċettajt li tkun parti minn dell-avventura? Għandek fis-sens għax għandek diġà ħafna x'tagħmel. Kif iddeċidejt Ma jmetta li xogħol ukoll? Ovvjament avviċinawni, kont sorpriż ukoll avviċinawni. Jinħobb challenge ġdid. Għalfejn kont sorpriż. U xefimni jinnaf minn tant kokijiet u ekku dir jinnaf, all right. Speċa għandek il-kwalifiċi. L-istess ħin inti bnidem li l-sina ketik. Ija, ma smani. Għandek l-istatura li tgħidu kol fuq il-television, ġifieri. Tejn fil-ċina, ġenerali. Tejn fil-ħajja naħseb jiena. La 5 ġejt jien. Xorta mhux jsir ħafna. Mhux ta' ma fid-Derek jiena tfakkarni ta' fuq Derek inti. Derek. Il-bewet mill-best friends tiegħi. Derek ta' Seguna fu ċewek ma. Tal-laħam, familja tal-laħam daw. Tad-Derek tal-laħam nafhom iva. Kienu s-suq viċin tagħkom għampina dak il-best friend tiegħi wkoll fiħmola u handy. Le, MasterChef hija kompetizzjoni internazzjonali, ġifieri hija waħda mill-aqwa kompetizzjonijiet fid-dinja u televiżivi. Ovvjament challenge bħal da joġobni nidħol tasel tinżilli. Fimni, esperienza ġdida, xina qudiem kamera ġilu mort nsejr program ta' television ma daqshekk għad ma kelli esperienza. U vera organizzati, vera professjonali, kont vera impressjonat. Ġifieri da hemm kru ta' 55 ruħ wara dak kollu. 12 il-kamera minn għaddejjin non-stop, ġifieri għażanna kameras minn biżejjed u Malta, ġifieri kellu jġib 6 mill-MasterChef Italja. Amazing experience. U kollox kienet. Dik kienet li tagħmel l-esperjenza amazing għalik daqskemm kienu organizzati. Yes. Ma ħsibx li Malta, with all the respect, tissib dak il-level fimt, u anka set sabiħ, tifhem, palta barra, l-istess, palta barra. U ma serji immens, ġifi MasterChef Malta, l-franchise hija serja immens. X'jagħmilha serja? Jiġu jiċċekkjaw kollox, xu. Daw anka literalment ġew għandi kif jinġejt mażur, da sar interview miegħi. U jien għaddejt għall-interview, ma mhux l-interview li bissu, jkun hemm xaffijiet oħra. U jien għaddejt għall-interview ġew mingħajr ma qalu l-ħadd jiklu fir-restaurant fejn il-Michelin Star ġo Undergrain u f'nofs l-ikla qamu qalli. L-isma jiena mid-diretturi Mars Olandisu. Introduċa ruħu u ġew daw literalment se jien għandi Michelin Star għal 5 snin, ġifieri ma nistax ikollok xi ħaġa daqshekk proven, timbru da. Internazzjonali, ma da xorta ġi ċekkja biex jara x'nagħmlu għalli proset tal-esperjenza, proset tal-ikel u hekk. Daqshekk serji, fimti ġifieri. In-nies li jiġu fuq ix-show huma nies amateurs fil-verità. Iva. Huma amateurs, ġifieri mhux ċajta applikaw il-fruħ. Ġifieri kellkom taraw l-applikazzjoni. Ma jtomx kollha jien kien hemm xatt ieħor, Joe Vella, il-ġaġġ ieħor li bedaw jarhom, però mill-ewwel ġew għax inti tkun Malti għax huwa MasterChef Malta, kull pajjiż u hekk tkun Malti. Ma tistax tkun professional, kemm xi 300 professional minnhom ġewek barra kollha. Professional ġifieri diġà taħdem fl-industrija. Jaħdmu fl-industrija. Sewa. Dawk barra, kien hemm il-barranin dawk barra, u mbagħad kien fadal il-Maltin li da. Ovvjament se saru auditions u mbagħad tażel għażlu 40. U mbagħad bdejna l-proċess kollha minn dak l-40. Billi rajtu. Esperienza. U t-tama ta' xaħat li jiġi fuq il-program biex jikkompeti xini? Xa tipprova jerbaħ? Ovvjament hemm 25,000 rigalu. Plus li jiftħulu restaurant ukoll jekk kun trid. Ġifieri kien hemm minnhom li kellhom ix-xewqa li jiftħu restaurant. Imma t-TGM, kullħat irid jifhem li da mhux it-TGM, ġifieri qed issejra l-familja u l-ħbieb. This is an international competition, aħna għandna kriterja li rridu nimxu magħha li tagħna, għamilna kors online mal-producers ta' MasterChef minn barra. Joruk videos ġifieri ta' judges u jgħidulek xi tittara, xi tissegwi u ma segwix, ġifieri hija xi ħaġa huwa proċess mhux imur najm ta' faw najm u daqshekk. X'tallimtu f'dal-kors? X'inhu Be yourself. Sewa. Be yourself. L-ewwel ma jgħidlek be yourself. Jiġifieri inti kif fil-ċina tiegħek topera u jekk tara xi ħaġa żejna twaqqafha u tgħid lix-xef tiegħek isma' di mhux hekk għamilha hekk jew kun l-istess. Sewa. Kun l-istess. U kif inhu l-livell? Ifimni, bdejna ma bdejniex bil-livell tajjeb ħafna. U anke tgħidli kif ħan nispiċċaw il-livell kif spiċċajna ġifieri l-aħħar tlieta tajbin.
Pero xorta mhux happy, jien qatt ma happy. Meta inti tara MasterChef sta barra. Nemmen li nistgħu għandna ħafna fejn improvjaw. Imma tinsiex li dar huwa l-ewwel MasterChef tagħna. Ġifieri issa it-tieni wieħed nippretendi li jkun aħjar għax in-nies minn ħaj jidħolu segwew talmu u jisma' lili ngħid, u jisma' l-Joe jgħid, u jisma' l-Letizja tajt, il-ġudges l-oħra. L-iktar kifra tidher Letizja mill-li rajt jiena. L-iktar waħda li taqta' naqa' Gitzu Blade. Di Letizja. Ovvjament, nisperaw li ovvjament niqpaw nollu l-livellu. Nollu l-livellu, il-challenges mhumiex faċli u ħajkomplu jkunu iktar diffiċli. Imma l-ħsieb huwa dejjem li nollu l-gastronomija Maltija u nagħlmu n-nies. In-nies hemm barra li qatt ma ħadmu ġo restaurant, qatt ma jafu kif jopera restaurant jew kif taħdem ċina professjonali nagħlmuhom ovvjament biex japprezzaw iktar dak kollu li jsir ġo restaurant. Kien hemm insebbi li ġieli jkun hemm istanzi li jidruna scripted waqt li jkunu qed jaraw il-programm. Vera jkunu scripted jew l-editing ġiba hekk x'inhi l-istorja? Naħseb hija kombinazzjoni ta' tnejn, hemm biċċor minnhom li jkunu scripted, biċċiet minnhom jkunu editjati wkoll. Dawn sija twal, ġifieri biex nagħmilna dak il-daw sija twal, xahar sħiħ minn filgħodu sa flaxija tibda fit-8 ta' filgħodu titlaq fil-għaxija, speċjalment l-ewwel 3 programmi meta kien auditions fil-11 ta' bil-lejl. Ġifieri hemm ħafna xogħol, hemm ħafna nies. Ġifieri producers ġieli għaddukom isma' issa għandna però ħafna minnhom għandna bżonnok ta' ġibru hekk. Mhux lill-judges l-iktar forsi iktar lill-kontestant. Il-judges għandna free hand ġifieri, imma ovvjament ituk informazzjoni anke fuq il-kontestantu, eżempju. Għandu hekk, nagħmel hekk. Imma mbagħad iktar iħallu kon free roll x'tajdilhom u x'ma jtajdilhom. Rajt dak li għatlu ħassejtek off-fees. Tiftakar qed ngħidlek jew insultat? Jew insultat jew off-fees. Preżentalek il-ex Benedict naħseb. Iva. Niftakar, dak kienu fl-auditions. Inti ma tmurx ġo MasterChef u tagħmel breakfast. Tagħmel breakfast. Damel najdura it's a classical dish, mux inventaħu, ġifieri inti tmur turi daqsxi oriġinalità, ta' sajjar main course, ħaturi skill, fimt? Mux is-sajjar. Mela damel eggs royal, najdulhom bl-smoke, semmi l-smoke ma jagħmlu xu. Il-poach deck, il-poachja, ġifieri okej, poachja tajja, mel Hollandaise sauce, najdulu Hollandaise sauce, u għamlu ħażin splittja. Xorejtni li xejn. Il-hops li għamel qasket it-tostjata, tifhem ġifieri. Ma tistax tmur MasterChef inti u tittimpressjona judges biex tikkwalifika u tagħmel royal u ma naħsibx. Għalija offiża. Tiġi hemm għax ħassib laqas saqsa. Le u da kien għalinna li ra l-MasterChefs kollha ta' barra u wieħed mid-delizzi tiegħu. Mela kont rieqed meta rajthom. Kont rieqed, letteralment. Bajnek maluqin. Biex tiġi, biex ma tindunax. Wara ġiw sabni, għalli mux inti, għalli ma d-dejtniġ, għalli t-zaddik, ħabib. Tlina, il-ġadġi li nara fil-plattu, mux għaxin kustus, ma ta' bija. U għaxan kajfimni, kienem anka kritika li għax u għed mill-sponsors kienem mill-mara u t-tifla. Xini? U għed mill-sponsors kellu l-mara u t-tifla. Għet jikkompetu. Sawa. Aħna għaskonna nafu, sarna nafu ftit wara. Imma l-inna ma tamilna ebda differenza. Ma nafx kif aħna l-Maltin. Dejjem iridu ngħidu polemika. Li ma tagħmilx differenza, kun sponsor hekk. Fim kiena li hemm fuq il-platt. Jien li hemm fuq il-platt ma jirriflettix l-standards mhux tiegħi ta' MasterChef. Li jien ovvjament ġejt b'responsabilità jien ħanaqaċċajt, ħadd iktar. Ġifieri jien għandi reputazzjoni, għandi ismi fin-nofs u mhux ħanaqaċċajt żgulli le. Blebda mod, ġifieri, u dat jaraħ kulħadd, ġifieri, tista' tara, ġifieri. Daw ħaniqpaw meta ħaniqpaw nirraġunaw hekk ħaniqpaw lura mit-sena lura li l-problema f'dan. Imma overall l-esperjenza kienet pożittiva tajt. Yes. Suċċess kbir, suċċess kbir. U ħerqan biex terġa' tirrepetiha? Hija, bla dubju. Ġieli kontu ma tħossok ħażin meta biex bħal dajk tajtu xebal sil? Le, assolutament le. Assolutament le. Ovvjament, jien qatt ma kritikajt lilu personali, kritikajt dejjem il-plattu. Imma l-lingwaġġ li nużaw naħseb huwa mild ħafna jekk jaraw il-programmi ta' barra.
Laqqas nibdew ħdejhom, ġifieri ġaġġis ta' barra, tara Gordon Ramsay, tara l-Canavacciolo f'Masterchef Italja. Laqqas nibdew. Ix-xoqgħod jekk ma xini li jieħu dik il-kritika anke jekk ħarxa Iva. u jmur jtejjeb is-sena tiegħu. 100%. 100%. Jiena jagħtem responsabilità. Tinsiex li dawwas minn qasir, tittallimhom malajr. Jekk nqgħod inkun jien mhux għadhem biex nagħmel babysitting. Ma jiġux hemm min joqgħod babysitting joqgħod id-dar. Mela tlaqna.